L-eżami tal-Malti taċ-ċess se jkun ibbażat fuq sillabu ġdid fl-2014. Fit-taqsima tal-oral, l-istudenti mistennija jkunu jafu jitkellmu fuq il-kontribut ta' awturi ewlenin bħal De Soldanis. Din is-sena jaħbad 300 sena mit-twelid ta' De Soldanis u jixraq infakruh. U naqadna il-Ministeru għal-Għawdex, Heritage Malta, il-Biblioteka Nazzjonali ta' Malta u d-Dipartiment tal-Malti fl-Università. Fil-jiem li ġejjin, se titella wirja fuq De Soldanis u l-istudenti li jmorru jarawha se jingħatalhom ktejjeb b'tarif fuq is-sem ta' De Soldanis bl-Irsin Malti. Min jiġi l-wirja se jkun jista' japprezza l-interessi li kellu De Soldanis. Kien jinteressaw l-arkeoloġija, l-istorja u r-reliġjon. Il-wirja se ssir Għawdex u Malta. F'Għawdex se ssir il-Ministeru f'Settembru bejn is-7 u 23. F'Malta se ssir il-Biblioteka Nazzjonali, il-Belt, bejn il-5 ta' Ottubru u l-11 ta' Novembru. Inħeġġu l-iskejjel kollha jattendu biħġarhom, speċjalment il-klassijiet tar-raba' sena u tal-5 sena tas-sekondarja. Fuq il-YouTube tellajna madwar 40 intervista qasira ma' lingwisti, storiċi u kittieba oħra, dejjem fuq De Soldanis. Min irid jisma' dialogi miktubin madwar l-1760 isibhom fuq il-YouTube ukoll. Żewġ dialogi minnhom illustrajnihom bil-kwadri ta' Favrej li kien iltaqa' ma' De Soldanis kemm il-darba. Daw id-dialogi ideali biex jinstemaw fil-klassi tal-Malti. Fit-tmiem is-sena 2012 se toħroġ ġabra ta' studji fuq De Soldanis għax kif qed taraw hemm ħafna xi ngħid fuqu. Il-President ta' Malta oġbu jagħti l-patroċinju għall-laqgħa fuqu. Fiha se nisimgħu fuq il-patriottiżmu ta' De Soldanis. Kiteb ħafna dan ir-raġel ħajtu żewwaqa u l-gost tagħna naqraw fuqha.